Min sawm mill-laħam u l-ħelu għal ħarġa mal-familja l-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Dawn huma wħud mit-tradizzjonijiet li l-familji Maltin u Għawċin imxew magħhom matul is-snin. Iżda llum il-ġurnata fl-2017 għadhom isegwuhom daqshekk mill-qrib. Fil-Belt Valletta bosta qalulna li żminijiet m'għadhomx l-istess, filwaqt li oħrajn sostnew li l-Maltin xorta waħda għadhom isegwuhom. Mhux daqs qabel ma nasibx li daqs qabel. Qabel niftakar jiena jalqu bil-nofs bibba magħluqa, la diski, la ikel, illum restaurants kulħadd jifta. Illum iktar magħhom fil-mobile xafajetek. Iżda fil-waqt li kien hemm min ikkummenta kif iż-żgħażagħ m'għadhomx isegwu tradizzjonijiet ta' dari, passaw mill-laħam u l-ħelu u żjara mal-familja fil-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Oħrajn sostnew li jemmnu li għadhom popolari. Poplu Malti nemmen li fil-maġġoranza tiegħu għadu nisrani u għadu dawn il-festi ta' żgħis għalina li isegwi. Bħallejla l-proċessjonijiet f'diversi rħula, speċjalment hawnhekk fil-belt, ikunu segwiti minn ħafna u ħafna nies, speċjalment anke turisti li għalihom tkun xi ħaġa ġdida. Sinonimu ħafna anzi fil-kultura tagħna Maltija u hija xi ħaġa li m'għandniex nitilfuha. Llum il-ġurnata isu sar hemm daqsxejn ta' differenza u hemm iktar isu enfasi fuq l-aspett kulturali iktar mill-aspett reliġjuż. F'da żminijiet speċjalment kulħadd ħobb jinġabar daqsxejn anke fi ħsiebijietu apparti minn kollox huwa bħal-miliet li hija okkażjoni ta' ferħ il-ġimgħa kbira nirriflettu daqra fi x'inhu għaddej madwarna. Minkejja li l-opinjonijiet ivarjaw, ir-realtà hi li bħal kollox iż-żminijiet jinbidlu, it-tradizzjonijiet jieħdu xeħta differenti u fil-waqt li xi wħud jintesew, oħrajn jindraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.